Aktar reazzjonijiet negattivi għal mod kif il-Gvern implementa id-direttiva tal-Work-Life Balance. Implementazzjoni deskritta bħala waħda diżappuntanti e kif il-Gvern implementa biss il-minimu minn dak li proponiet l-Unjoni Ewropea. Il-Malta Women's Lobby, il-National Parent Society of Persons with Disability, il-Movement Graffiti, l-Aqda Positive Birth Malta, The Maltese Daddy u l-Fondazzjoni Aditus, fisqarrija konġunta qalu li dan kollu qed iseħħ f'kuntest fejn Malta għadha tesperjenza inugwaljanza sinifikanti bejn l-irġiel u n-nisa, fejn il-pis ta' trobbija ta' tfal għadu jitpoġġa b'mod ċar fuq spallejn in-nisa u fejn ir-rata ta' twelid hija l-aktar waħda baxxa fl-Ewropa. Min barra l-10 tim leave tal-paternità imħallas għal missirijiet li hija implementazzjoni pożittiva, il-bija tal-miżuri imorru kontra l-ispirtu tad-Direttiva Ewropea u possibilment se jżidu id-distak bejn in-nisa u l-irġiel. B'riżultat ta' dan fajnejn min iħaddem l-ommijiet se jkomplu jitqiesu bħala dawk li jġibu magħhom ħafna aktar sfidi. L-isqarrija tgħid li din id-direttiva tiddikjara li x-xarejn tal-lif tal-ġenituri se jitħallsu fil-livell ta' sick leave. L-isqarrija tistaqsi għaliex il-Gvern iddeċida li jagħmel dan meta l-ġenituri ma jkunux morda iżda jkun qed jieħdu ħsieb lil uliedhom. F'termini reali dan jissarraf għal 21 € kuljum għal ġenituri u allura biż-żieda attwali fl-għoli tal-ħajja ħadd ma jista' jaffordja li jieħu dan il-lif u għalhekk l-implementazzjoni ta' din id-direttiva se tkun fil-biċċa kbira ineffettiva. Intant il-Kamra tal-Kummerċ ukoll esprimiet it-tħassib tagħha għal mod kif ġiet implementata din il-liġi mill-Gvern Malti e kif saħqet li din kienet opportunità mitlufa għall-ugwaljanza bejn is-sessi. Bil-Kamra tenfasizza l-ħtieġa li għandu jkun hemm valutazzjoni mill-ġdid tas-sitwazzjoni wara l-ewwel sena ta' din l-implementazzjoni. Il-Kamra tal-Kummerċ qalet li l-fatt li l-parental leave se jkun mifrux matul l-ewwel 8 snin ta' kull tifel u tifla se jkun diffiċli ħafna għal min iħaddem illi jżomm rendikont ta' kemm ikun ittieħed leave mill-ġenituri.